Insemmilkom eżis ħbib tagħna l-oħra ta' dialogu bejnietna. Jiena qed nvassallu f'isem Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà nilqakom. Nilqakom f'dan is-salott tagħna, f'dan l-istudios tal-PM News nirringrazzjawhom li din jagħtuna din l-opportunità li nitkellmu b'mod ħieles. Grazzi għal din ix-xandira. Miegħi għandi l-Karmenu, Borġ u l-mistieden speċjali Jacob Gawċi Gallingham. Student l-Università fl-ewwel sena fil-kors tal-liġi. Nawgurawlek u grazzi li qiegħed hawn. Ħbib tagħna, dirett fuq is-suġġett. Illum is-suġġett kuraġġ niġġieldu kontra l-status quo. Problema f'dan il-pajjiż. Il-Prim Ministru fl-aħħar, Prim Ministru Bertabella fl-aħħar konferenza ġenerali l-ħadd li għadda. Fl-aħħar tad-diskors tiegħu semma żewġ kelmiet li fil-fema tiegħi ma tqalux kombinazzjoni. Il-kelma konservattivi li rrid juri li n-naħa l-oħra tal-munita tal-Partit Laburista hemm il-Partit Nazzjonalista. U naħseb jiena l-ewwel darba x'qatt ma smajt il-Prim Ministru Bertabella juża din il-kelma biex jiddiskrivi l-Partit Nazzjonalista Konservattivi u uża il-kelma status quo. Fejn qal aħna rridu li nġildu l-status quo, ma nħallux l-status quo bir-riformi li jridu jagħmlu. L-ewwel. Illum il-ġurnata tant l-establishment politiku f'Malta, l-Partit Nazzjonalista, l-Partit Laburista u l-Midja Liberali huma ħaġa waħda, establishment politiku wieħed. Li Bertabella konxju minn dan biex ma jwaqqax lil poplu Malti jew bżomm lil poplu Malti milli jibqa' jara li m'hemmx differenza bejn iż-żewġ partiti fit-twemmin bażiku tagħhom. Illa li xillum il-Partit Nazzjonalista żgur li mhux konservattiv, laqqas hu ma jsejjaħ lilu nnifsu konservattiv, anzi jagħmel minn kollox biex juri li huwa liberali. Konxju ta' dan Bertabella quddiem in-nies tiegħu juża l-kelma konservattivi biex jipprova joħloq kunċett fejn fil-politika hemm differenza bejn konservattivi jew lekk imsejħa konservattivi għax ma jeżistux konservattivi l-Partit Nazzjonalista m'għadux konservattiv. Anzi ddejqu jekk tgħidlu konservattiv. U l-Laburisti li Bertabella stess laqqas uża l-kelma kollu li għamil jitkellem u kull darba li qal it-twemmin tagħna Laburista ma qalx it-twemmin tagħna Soċjalista. U allura fiex ħinġeb biex jitkellem l-status quo? L-status quo aħna rridu niġġieldu kontra tiegħu. Għax l-status quo jiġifieri huwa dak kollu li jeżisti fil-preżent huwa r-realtà. Jien kelma oħra li nagħti għall-status quo hija realtà. Jekk fiex tkun qegħdin titkellmu għandkom kelma oħra li nistgħu nispjegawha lit-telespettaturi tagħna aħjar iktar sempliċi mir-realtà. Ir-realtà l-status quo ta' din l-istudios huwa li hawn jien, Karmenu u Jacob. Status quo huwa il-preżent. Imma il-preżent l-status quo politiku f'dan il-pajjiż huwa magħmul mill-establishment politiku. Iż-żewġ partiti politiċi li kważi llum fl-ideoloġija liberali jaqblu u kull liġi li jkun hemm jivvotaw dejjem xorta. L-unika ħaġa li forsi mhux dejjem jaqblu fuqha huwa l-management ekonomiku tal-pajjiż. L-issues il-politika ekonomika, finanzjarja. Però il-fundamentali dak li huwa twemmin ideoloġiku huwa dak li huwa liberali. U allura aħna rridu nkunu li niġġieldu dan l-status quo, għax dan l-status quo liberali f'pajjiżna huwa perikolus. U dak li se niddiskutu magħkom illum biex nagħmlu kuraġġ illa għaliex meta jinġed biex norganizza dan il-Moviment Solidarjetà Ħajja Familja Libertà hekk għedna
fit-terms of reference tagħna għad daqs illum ma kellna l-valuri tal-ħajja, tal-familja u tal-libertà medda mill-istess establishment politiku u l-medja liberali f'pajjiżna. U l-medja liberali ma qasada medja illum huma lobby groups. Il-medja tagħna hija lobby groups differenti. Il-lobby groups tal-Malta Today, il-lobby group tat-Times, il-lobby group tal-illum, il-lobby groups. Huma lobby group wieħed għax meta ta' sarhom flimkien għandhom l-istess twemmin, liberali. U jippuxjaw dejnerser il-politika liberali li ħaddan l-istess Partit Laburista u he's joining the club il-Partit Nazzjonalista. U ma tarafhomx. Infatti, l-aħħar għalija sagrileċ li għamel il-Partit Nazzjonalista ma biex jikkonferma kammu liberali. Huwa meta vvota mal-gvern fuq dik il-liġi 45 għax dak il-numru li kellha tal-conversion therapy. Liġi li missu vvota kontra tagħha. Għax hija liġi li imminentement, direttament, espliċitament toħodha kontra id-dritt tal-espressjoni. Id-dritt anka kif intqal minn Dr. Soler l-erba li għaddew tal-ġimgħa l-oħra li anka hija liġi li toħodha kontra il-professjonisti anka fil-qasam tal-mediċina, toħodha anka kważi kontra il-ġenituri. Araw x'ironija. Tafu x'ironija fija dik? Mela ħanaddu l-liġi tal-abbord biex inneħħu l-4 snin ħabs. Biex min ikun irid imur ħalli jagħmel l-abbord imma m'għandux is-sentenza żjed tal-ħabs. Biex skont il-gvern nagħtu l-kumdita lil min irid jagħmel dik il-liġi u nneħħu l-biża tal-ħabs. U fil-conversion therapy f'dik il-liġi 45 daħħalna l-ħabs għal min irid jagħti trattament mediku jekk ikun hemm xi ħadd li jkun LGBTI u jrid isir straight. Din hija l-loġika liberali. Għaliex id-dittatura ideoloġika tal-ideoloġija tal-ġeneru qed tintuża biex tinħoloq dittatura. U għalhekk dan hu l-establishment politiku, dan hu l-status quo li jekk irridu li nsalvaw dan il-pajjiż u ma nħallux għax qatt daqs illum ma kellna l-valuri tal-familja, tal-libertà medda mill-establishment politiku u l-medja liberali f'pajjiżna. Qatt daqs illum ma kellna l-poplu tagħna qed jgħix f'realtà fejn it-tmexxija tal-pajjiż tilfet kull awtorità morali. Bl-establishment politiku, il-Partit Nazzjonalista, il-Partit Laburista u l-Medja Liberali, l-establishment politiku flimkien joffri l-libertinaġġ bħala loġika ta' ħajja biex jirbaħ il-voti, biex jinoġob, mingħajr ma ħadd jimpurtah mill-prezz, mill-effett soċjali, mill-keos soċjali u l-uġieħ l-loġika tal-libertinaġġ b'raġunar ta' xejn mhu xejn u l-erda tal-valuri qed toħloq fis-soċjetà. Dan li se nkunu qegħdin niddiskutu llum. Dan huma 6 punti li huma l-ewwel 6 punti raġunijiet għalfejn għandna għaliex ninġabru flimkien u b'impenn veru niġġieldu dan l-istatus quo liberali ħansalvaw il-valur tal-ħajja, il-valur tal-familja u l-valur tal-libertà. Carmen. Tajjeb, fuq di tal-libertà u l-status quo, ħansemmi qabel ma nidħlu anke fid-dettall fuq il-punti li dana, xi żewġ affarijiet li ġew dal-aħħar ġranet tal-ġennet ilu. Nsemmi żewġ affarijiet fuq il-valur tal-libertà u l-espressjoni libera. Il-ħatlaġġa kien hemm artiklu fuq gazzetta partikolari, mhux qed insemmi l-artiklu qasir gazzetta ma jistħoqilhomx minnhom ifittxilhom għaliex tantu ridikolu. Illi dana bl-iskuża xi ħadd kiteb ktieb illi skont il-ġurnalist dak ktieb m'għandux jixxandar, qal li għandhom jikkanċellaw dak li sejħilhom right-wing narratives, ġifieri mġienen tal-lemin. U f'dawn il-right-wing narratives, ġifieri daħħalhom fl-istess kaffa. Nis li ġustifikaw l-Holocaust, issa mhux se ngħid li ma naqbilx jiena nemmen li kien dawn l-Holocaust, ma naqbilx ma dawn l-affarijiet. Ġifieri mhux se nidħol fija, jiena kontra kull violenza. Però nis li tafagħhom fl-istess keffa, anzi taf fl-istess keffa magħhom. Nis huma favur il-familja, gruppi reliġjużi,
Saħan sitra il-gruppi ta' fuq il-ħajja. U dan għalli daw laqas għandhom jingħataw spazju fuq il-medja biex jitkellmu. Ġifieri bażikament f'kelma waħda qed jgħid li 3/4 tal-Maltin huma mġienen tal-lemin u ma jistħoqlhomx spazju fejn jitkellmu. Ġifieri bażikament skont dan l-Bravu f'prodott tal-Glorjuża Università ta' Tal-Qroq, qed jgħid hawnhekk li prattikament ħlief 4 minn nies jasbu bħalu m'għandhomx dritt fuq il-medja. U dina naħseb jiena ma xanajt li għandu xi effett fuq il-kumprat, imma maħdix bi kbira li iż-żewġ partiti politiċi għax kif semma Edwin dawn ma status quo wieħed, dan qegħdin f'relazzjoni ta' mħabba bejnietom qed narhom illum il-ġurnata li xi wieħed jgħid mod u l-oħor jagħmel bħalu. Dawn li għadha pitada narawhom jibdew jinsistu għal xi ħmerija bħal din. Ma dik waħda, onestament naħseb illi ma nix nagħtu kasu li bidem bħal dan u nispera li l-poplu Malti ma jkomplix influenza ruħu minn 4 minn nies li jitkellmu naqra tqilu jitkellmu li għandhom u jiftakru xi żewġ noti tal xi lecture li attendew l-università u jiktbu fuq il-gazzetta biex jqogħdu jimpressjonaw in-nies. Nispera li l-poplu Malti, fil-fatt il-poplu Malti ħafna iktar li minn hekk, m'għandix dubju. It-tieni punt li xtaqt insemmi wkoll li l-pajjiż qed jinħass ċertu deklin anke fejn tidħol mhux biss valuri, ma anke fejn tidħol liġi ordni paċi tal-moħħ, serħan tal-moħħ. Kenna każijiet li anke ta' violenza karnali, speċjalment kenna persuna li hija ċittadina Taljana ngħidu hekk, jidher li xi kunsilliera lokali ta' xi pajjiż żgħir ġewwa l-Italja u anke għalliema mill-istajt nifhem. Hawnhekk għandi ġibta minn gazzetta bit-Taljan għaliex il-proprjetà dak x'għandi fuq il-gazzetta Maltija kienx ta' livell tajjeb. Ġifieri b'rispett kollu lejn il-medja li suppost hija tant tajba u Malta, medja anke ta' lingwa Ingliża, rrappurtaw il-każ. Ġie rrappurtat aħjar bil-medja tal-lingwa Taljana. Medina ta' il-linja xi attivista insomma, però ġiet Malta u qalet illi kienet fejn tiġi stuprata minn persuna aktarx ta' nazzjonalità barranija, però mhijiex ċara. Però li żgur li ħafna il-din qalet il f'Malta ma ħassitix sikura. Fil-waqt li jista' jkun li dina qed tgħid għandha esperjenza tagħha unika, però li żgur li pajjiżna li dawn l-affarijiet qed jiżdiedu. Mod jiżdiedu fl-istess waqt li qed nitkellmu fuq speċi libertajiet u dan kollu ma fil-verità nispiċċaw naqsu mill-libertà li ħafna nies mhux ħossuhom siguri f'pajjiżhom u allura din l-ħaġa hija inkwetanti. Inkwetanti għaliex fejn jaqgħu l-valuri fejn taqa' il-prinċipju anke fejn taqa' l-imħabba s-soċjetà għall-pajjiż, speċjalment l-amor di patria, l-imħabba tal-pajjiż tagħna, allura bagħad jidħol kollox. U dina li qed jiġri. It-tielet punt li naħseb kulħadd u ħanieqaf hawnhekk għaliex ma nixtiex nieħu iktar ħin. Edwin semma l-Prim Ministru ħareġ bil-kruċċjata kontra il-Konservattivi. Qed nitħaq għaliex hekk il-Partit Nazzjonalista huwa Konservattiv kieku jien għadni fih. Jiġifieri, jiena xkun Konservattiv kienu jgħidulhom kont iżni dana u bħalli hemm oħrajn eluf u l-Partit Nazzjonalista jiena nsejjaħlu l-orfni tal-PN miskin. Żvina ruħu bda l-affarijiet. Ovvjament, il-Prim Ministru jinsab darhom għal-ħajt u issa jibda jsemmi l-Konservattivi u jgħodu jsemmu inċidenti tal-passat. Il-verità li l-Prim Ministru tju li hu għandu ċertu affarijiet li mhux jidher li ma tantx jidher li hu kapaċi jħtek il-jum. U rajnija dil-ġimgħa hemmhekk ħafna nies li anke ta' rieda tajba raw u dimajnihom illi meta l-Prim Ministru mar ikellem anzi mar tkellmuhom Gian Paul Sofija li tilfet il-bina u jekk hawn xi ħaġa li l-ebda ġenitur m'għandu jara f'ħajtu jitfen lill-uliedu, lill-binhom jew lill-binthom. Il-ġenituri li kien ħaġa jserġrilhom. Ma tkellmu u l-mod kif il-Prim Ministru reaġixxa mhux se ngħid jekk għandix raġuni jew le, m'iniex avukat, ma nafx hekk aħjar inkjesta pubblika jew inkjesta maġisterjali, ma nafx m'iniex mhix il-kompetenza tiegħi, imma li tilfet il-bina il-Prim Ministru bħala missier u bħala kap ta' pajjiż, bħala bniedem li qed hemm biex juħsib l-interess taċ-ċittadin, kellu jimxi magħha aħjar. Ġifieri li prattikament tippatronizza u tibda jiddispjaċini. Ġifieri jekk quddiem dal-affarijiet u tgħidilha li hemm inqeda bija,
Dispjaċini hemmhekk jista' mhux isemmi konċett bil-konservattivi u mhux isemmu ġa fil-passat, hemmhekk huwa sinjal ċar ta' politiku li jitlef il-punti l-leġittimità politika tiegħu. Nieqaf hawnhekk. Għalissa. Rigward dak li kontu qed tgħidu, l-problema naħseb li qed issofri llum il-pajjiż huwa kif qed tgħidu intkom l-status quo u kif iż-żewġ partiti saru waqgħu taħt faxxa waħda. Mhux tal-li waqgħu taħt faxxa waħda, iżda saru ħbieb mal-konglomerati tal-medja fejn imexxu dan it-tip ta' retorika li tmur kontra ċertu valuri kontra tradizzjonali tal-familja. Din edha narawa kif qed intkom hemm ħafna dan l-atteġġament attitudni favur il-libertà. Imma l-libertà wieħed ma jistax ikollu l-libertà mingħajr ma jkollu ordni. U l-libertà li jridu dawn il-liberali hija l-libertà mingħajr ordni. U bla ma jafu qegħdin jattakkaw ċertu valuri li huma iġibu ċertu ordni naturali magħhom u li dejjem ikunu inklużi fis-soċjetà. Ilhom hemm aħna nsejħulhom tradizzjonali għaliex ilhom hemm mhux għax sempliċiment ilhom hemm ħafna żmien, imma sempliċiment għaliex kif ikunu fil-soċjetà tagħna huma ikomplu irawmu dik is-soċjetà b'mod utli. U dan l-attakk fuq dawn il-valuri qed iġib miegħu dit tip ta' mentalità li ġabet magħha wkoll l-ekonomija li tħanna fiha, ekonomija kapitalista fejn in-nies jiġu meqjusa bħala kważi skjavi. L-ekonomija suppost hija għodda li sservi lin-nies, mhux in-nies iservu l-ekonomija. U minn din l-ekonomija kapitalista ħriġna tip ta' mentalità fejn dak kollox li għamel ordni u dak kollox li iwassal għal soċjetà favorevoli għal-familja saret kważi għadu ta' dak li jista' jagħmel iktar profitt tal-flus. Mhux tal-li hekk tal-li dawn il-konglomerati tal-medja jattakkaw kull aspett ta' ħaġa, kull aspett ta' kritika ta' dak li huma jgħidu li hija tolleranza. Fil-verità, it-tolleranza min-naħa tagħhom dejjem tonqos minn ġurnata għal ġurnata. Jekk tikkritika l-fatt li u kritika tista' tkun pragmatika, realistika. Din il-ħaġa llum il-ġurnata li ma jistax ikollok konverzazzjoni reali, konverzazzjoni pragmatika u din il-cancellation kif jħobbu jgħidu li kanċellaw kulħadd li huwa kontrihom qed tpoġġi ċertu ammont ta' problemi fuq konverzazzjoni reali, konverzazzjoni pragmatiċi, konverzazzjoni li s-soċjetà għandha bżonn fl-aħħar mill-aħħar biex nimxu l-qoddim flimkien biex nifhmu bejn gruppi li huma ta' diversità biex ikunu iktar inklusivi. Dawn għandhom bżonnhom dawn il-konverzazzjonijiet. Iżda dawn il-medja liberali, forsi anka minnaħa tal-partiti li jaddu ċertu liġijiet rigward hate speech, qegħdin jinsew il-fatt li biex inti tifhem persuna oħra li ġej minn komunità differenti, trid tkellmu, rridu nitkellmu b'mod realistiku, mod pragmatiku flimkien, ħalli nkunu nistgħu nifhmu l-xulxin. Jekk inti ma tifhimx xi ħaġa minn komunità u mal-ewwel tiġi il-libelat li qed tgħid xi ħaġa ta' mibeda, mela mhux se jkun hemm il-fehma, ma nistgħux nimxu l-qudiem bħala komunità, bħala soċjetà wkoll. Iżda fl-istess ħin, apparti minn dan kollu fejn irridu niftehmu flimkien bħala soċjetà, bħala komunitajiet differenti, l-attakk fuq ċertu valuri tradizzjonali qed joħroġ b'mod fil-beraħ u kif inti turi li inti favur tradizzjoni, favur ċertu valuri li kif qed qabel rawmu u sostnu s-soċjetà tagħna, qed tiġi ikkalpestat b'tali mod maniera li jajruk li inti xi razzist, jajruk li inti xi estremist, dan kollu għax temmen li tradizzjonijiet li kellna qabel u li baqgħu żammew is-soċjetà tagħna soda huma b'xi mod jew ieħor antikwati jew b'xi mod jew ieħor estremisti. Issa dawn ir-raġuni li naħseb
din it-tip ta' atteġġjament u forsi anka attitudni daqshekk li huwa kontra dawn il-valuri tradizzjonali. U ħabba ċertu influenza li anka tiġi minn barra, ġifieri mill-medja ta' barra, u li kull dejjem tkompli kif nistgħu naraw Malta tinfluwenza il-kultura u Malta li ġabet kultura magħha kif qed qabel kultura kapitalista, materjalista u kultura ta' superfezzjoni. U għaw ma nistgħux insibu u mbagħad nibdew nsaqsu lil nfusna għaliex is-soċjetà tagħna u l-kultura tagħna qiegħda tmut. Għaliex mhux talli biss il-politikanti tagħna ikomplu jissussidjaw dawn il-liġijiet li huma liġijiet ekonomiċi u anke liġijiet soċjali li huma biss tal-materjal ta' dak il-ħin u li ma jaħsbux fil-futur tal-pajjiż, iżda mbagħad min-naħa oħra għandna dawn il-konglomerati tal-medja kif ukoll konglomerati tan-negozji li jridu jkomplu jmexxu dan it-tip ta' status quo kif qed int Edwin. Għall-flus jew inkella biex ikomplu jitilgħu is-sellun soċjali li jiffavorixxi lilhom. Jekk għandna prova kemm f'dan il-pajjiż il-libertà hija medda, hija propju aħna. Jien ex membru parlamentari. Minn dawk il-membri parlamentari veterani, jiena wara 25 sena membru parlamentari, qatt ma kont mistieden biex nieħu sem fuq programm tal-Istat, tax-xandir tal-Istat. Qatt ma ġejt ikkwotat mill-ebda midja liberali anka rigward il-ħolqien ta' dan il-moviment ta' solidarjetà. Għax aħna, jien, sħabi, aħna li nemmnu fil-valuri umani, valuri insara, valuri li jpoġġu lil bniedem priorità kontra alla tal-flus li qegħdin iwiedu dawn il-liberali. Aħna ta' teddida għall-status quo. Alla ħares ma kienux Mario Camilleri u Rita Bonnici u jien għandi tal-PM News u għandi wkoll il-Simon Merċieqa li jippubblika l-artikli tiegħi fuq il-blog tiegħu. Il-bqija aħna għax aħna ta' teddida kif qal l-ewwel Karmenu, aħna jridu jikkanċellawna. Lanqas jirreferu għalina anka bisimna. Jiġifieri meta jiena waqaft milli nkun membru parlamentari, l-iktar forsi ġurnalist liberali, l-iktar li xtaq li kien requiem. Jiġifieri dan miet u maħnissa nisimgħu iktar bih, imma kien sejjer żbaljat. Ħbib tiegħi, il-libertà f'dan il-pajjiż medda. Medda bil-liġijiet li mhumiex jippermettu l-espressjoni ħielsa tal-individwu. Bħalma għadna kemm semmejna l-conversion therapy, bħalma għaddew liġijiet oħra, anke kienet sa tgħaddi liġi rigward l-ugwaljanza u l-bambin jafx qed jiġi mħejji biex jieħu post dik il-liġi tal-ugwaljanza li konna żemmejna milli tibqa' tgħaddi. Qed tiġi medda din it-tip ta' libertà anke meta l-Prim Ministru waqqaf li jkun hemm din l-inkjesta pubblika, anke jekk m'hemmx differenza bejn inkjesta pubblika u inkjesta maġisterjali. Ma sabiex inti żomm l-ordni u tagħti lil min jifhem li inti vera jimpurtak min-nies. Kont tagħmel l-inkjesta pubblika, imma iktar minn daqshekk, erba' tiem ilu rajna ritratt li dan il-post fejn ġrat din it-traċedja ta' John Paul Sofia, dak il-bini illum twaqqa kollu kemm hu, mhux biss mhux se jkun hemm inkjesta pubblika, it-traċċi ta' fejn ġara l-inċident biex żgur ma jkunx hemm inkjesta pubblika. Twaqqa u l-ikbar problema li għandu l-Prim Ministru hija mistoqsija waħda. Mela l-Prim Ministru lil min qiegħed jiddefendi. Għaliex ma jridx jagħmel l-inkjesta pubblika. Qed tiġi medda l-familja. Medda l-familja kif aħna meta nitkellmu fuq l-ideoloġija tal-ġeneru. Tiġa neħħajna b'liġijiet li għaddejna tal-Istanbul Convention, li meta għaddejna dawn il-liġijiet daħħalnihom taħt liġi bisem pseudo li jaħbi l-verità il-liġi tal-vjolenza domestika, fejn bdejna nneħħu kull referenza lejn missier u għom. Illum il-ġurnata f'Malta għandna l-inqas rata ta' fertilità. Nistgħu xinkisru iktar il-familja milli qegħdin inkisruha. Għandna l-familja medda ekonomikament. Illa għaliex l-ekonomija liberali
tkisser l-bniedem, l-ekonomija liberali tkisser il-ħajja, ma toffrix biss l-abbord, jew il-liġi għall-abbord, jew il-liġi li tista' tagħżel min jgħix jew min ma jgħix, li kważi votaw għalihom iż-żewġ naħat tal-Kamra, imma anke l-għoli tal-ħajja, anke llum il-ġurnata li Malta għandna l-inqas paga minima mill-Ewropa, qegħdin inkisru il-ħajja. U allura niġu għat-tieni sentenza, għad daqsillum ma kellna poplu tagħna li qed jgħix f'realtà fejn it-tmexxija tal-pajjiż tilfet kull awtorità morali u għalhekk għandna l-korruzzjoni. U ma tistax tiġġieled il-korruzzjoni jekk inti liberali, għax il-liberalizmu ekonomiku jippermettilek, il-laissez-faire ekonomiku jippermettilek the end justifies the means f'kull settur tal-ħajja. U b'den justifies the means l-importanti li tasal u l-kif ma jimportax. U biex xejn mu xejn ma jistax ma jkollokx korruzzjoni fejn inti il-gidba m'għadix ħażina. Anzjan għalli l-gidba l-lum m'għadix dnub, ejja neħu l-kelma dnub. Għax qasab ħafna nies jafu xi ġifieri. U ngħidu llum il-kelma gidba, il-gideb m'għadux ħażin. Fil-mentalità ta' ħafna nies. Is-serq m'għadux ħażin, kważi tkun ħmar jekk ma tisraqx illum minn fuq il-post tax-xogħol, għax il-bħuta minn rasa tinten. U inti tara l-politiċi jitħanżru biex jisirqu kull ma jistgħu, jitħanżru. Kanna Ministru tal-Finanzi biex telaq minn Ministru tal-Finanzi u mar Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Waqt li kien Ministru tal-Finanzi żied is-salarju tal-Gvernatur tal-Bank Ċentrali biex isibu les tara kien xaw ħaddiem li seta' jagħmel collective agreement b'dak il-mod. Qegħdin naraw kif l-establishment politiku bil-liberalizmu jerri anke l-ekonomija u dak kollha li qegħdin jiġġieldu kontra korruzzjoni. Bil-liberalizmu tagħhom jgħidu kemm jgħidu, jikdbu kemm jikdbu kodba, jagħmlu kemm jagħmlu blogs, ma jistgħux jirbħu il-korruzzjoni għax huma liberali wkoll. U jekk irridu li f'Malta s-Saltan it-tranquillità, in-normalità, is-sens tas-sewwa, rridu nerġgħu lura għal dak li huwa nieqes bħalissa. Il-valuri umani. Għalhekk aħna qegħdin niġu msikta, għalhekk aħna kważi klandestini, xandira bħal din nagħmluha minn fuq sit fuq il-Facebook għax ma jippermettuniex li dan il-leħen jasal fuq il-xandir tal-istat. L-ebda partit politiku ma jippermetti l-edin vassallu. Imur jgħidlu int liberali, inti tlift l-ideoloġija tiegħek, inti tlift l-identità tiegħek u meta titlif l-identità tiegħek ikun ifisser li inti tlift il-prinċipju u l-eżistenza tiegħek. U għalhekk it-tmexxija tal-pajjiż tilfet kull awtorità morali għax tlifna il-prinċipji. Karmel. Fuq din tal-prinċipji u ħanedlu kull konsegwenzi. Semmejnija kemm il-darba li l-poplu Malti issa ilu speċjalment dal-aħħar 10 snin ngħid qabel, ġifieri ma waħħax kollox dal-aħħar 10 snin, ġifieri. Imma aktar meta jgħaddi żmien il-poplu Malti tiġi sottomess għal ishom esperimenti soċjali. Sabiex dak li mbagħad jirnexxi Malta jekk jirnexxi mbagħad jiġi adottat barra minn Malta, anzi biex inkunu speċifiċi. Isu l-esperimenti ta' Malta jidħlu dik ngħidu l-Anglosfera, ġifieri dik iż-żona li nies jitkellmu bl-Ingliż, l-Amerika, l-Ingilterra. Isu jibdew minn hemmhekk, u mbagħad Malta tidħol idaħluha isu donnu japplikawhom dawn mbagħad jiddaħluhom fil-kontinent Ewropew, għax fil-kontinent Ewropew sibu iktar reżistenza. Speċjalment pereżempju milux kien hemm fuq il-politiku jew magażin pjuttost liberali, imma ġivin kollu artikli mhux ħażin bilanċjati għal-inqas bilanċjati. Kien hemm artiklu għal speċi barra mill-Anglosfera, ġifieri naf pajjiżi tal-kontinent Ewropew, l-Italja, dawn pajjiżi qabel kienu fl-Ewropa tal-Lvant, eċetera, eċetera. Anke fi Franza. Iż-żgħażagħ m'għadhomx daqshekk fuq ix-xelluk u laqqas liberali qed ikunu bil-mod qed imorru fuq naħa tal-konservattiviżmu
politiku u problemi anki soċjali. Ma bat fl-Anglosfera, fil-pajjiżi Anglosassoni għadhom hemm dik tendenza, anki jiena ngħidlek anke hemmhekk, tajt jinbidla affarijiet. Imma f'Malta meta nitkellmu fuq iż-żgħażagħ pereżempju, noqogħdu nsemmu affarijiet bħala legalizzazzjoni tal-ħaxixa, eċetera, eċetera. U daw l-affarijiet. Donnu żgħażagħ mbella għalhom il-għaljenhom, nessihom li xi darba mhux se jibqgħu żgħażagħ, nessihom li xi darba jridu jaffaċċjaw ir-realtà li jibnu familja li saret kważi impossibbli u ma diffiċli ħafna li jridu jkollhom proprjetà tagħhom, jridu jkollhom xogħlijiet suwed in-nies, nessihom anzi għaljenhom u għamlhom skjavi ta' sistema. U dak huwa status quo. Ġifieri nessejna l-valuri u ħloqna żgħażagħ milli naljenaw mbagħad eventwalment jiġu massa bla identità ma b'identità stereotipata ta' żgħażagħ li eventwalment daw ħajqumu mir-realtà ta' żgħażagħ jispiċċaw disprati minn jibqgħu żgħażagħ se jiġri. Ma anke dak mhux żgħażagħ mhux qed nara sitwazzjoni feliċi laqas. Jiġri qed ngħidu li l-poplu Malti bħalissa qisu donnu qed jiġi sottomess tal-aħħar 10 snin għall-esperimenti soċjoloġiċi ħanajdu hekk akkumpanjati minn ekonomija fluida, ekonomija bażata fuq id-duħan, fuq il-gaming u fuq il-finanzi. Mbagħad għandna l-fenomenu kbir tal-kostruzzjoni, ma' kostruzzjoni li donnu jisu m'hemmx jisu there is no tomorrow bl-Ingliż jgħidu. Illi mbagħad tiġi din l-ekonomija mbagħad timxi biex tibqa' għaddejja addict għall-importazzjoni ta' cheap labor minn barra ta' mit-tielet dinja, speċi ta' skjavitu moderna, ġifi l-istess, ġifi daw il-ħaddiema barranin li ħafna drabi jiġu mħarsin bil-ftit il-ħabba jintużaw biex ma tollix il-xedula, il-minimum wage. Jiena ma ngħidx kontra l-barranin, kontra l-ħaddiem barrani li tat-tielet dinja, jiena ngħid kontra meta joħloq dis-sistema. Ġifieri dak huwa vittma bħalmu vittma l-ħaddiem Malti illi minnu mhux qed tolielu u bħalma vittma l-familja Maltija illi wkoll qiegħda tkellha literalment tiżvina u qiegħda tkisser biex tadatta ruħha realtà ġdida. Ġifieri bħalma għandna dawk il-vittmi lokali għandna l-vittmi barranin. Xi wħud minnhom saħansitra jħallu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol bħalma ħallu ħajjithom fuq il-post tax-xogħol Maltin minħabba li hawn dal-ġen kollu ta' kostruzzjoni biex nibnu biex inkomplu żidu din l-overpopulation għax l-ekonomija għandha bżonn ta' tip ta' ġifieri dan l-esperiment u din l-esperiment bil-fors il-valuri tradizzjonali kellhom jiġu infarking għax li kieku ma kienx jinexxi dal-esperiment. U hawnhekk ta' traġedja tal-poplu Malti fil-bidu tas-seklu 21. Jiena nemmen li b'xi mod jew ieħor dan it-torri ta' Babel bħalma fl-iskrittura minn forsi jaqra l-Bibja jew dana ta' fuq naħseb l-istorja ta' torri ta' Babel li n-nies jridu jibnu torri enormi biex ilħu s-sema imma mbagħad spiċċaw tħawdu fil-lingwu kellhom jinfirxu. U hekk naħseb li dan it-torri ta' Babel qed nibnu torri li tjeqret dak kollu li realtà tagħna kollha nqerdet ġiet traumatizzata Malta. Dawn it-torrijiet ta' Babel mhux biss torrijiet ta' kostruzzjoni ma' torrijiet ta' proġetti soċjali li ma stess ma jtifhmuhom ħajkwellaw bħalma ikwella fl-iskrittura t-torri ta' Babel. Hemm ukoll iktar fuq il-konsegwenzi ta' telf ta' valuri di l-ekonomija li għandna llum. Il-vittmi, l-ikbar vittmi naħseb jienu maħna l-Maltin. Meta l-ħaddim Malti issa sapruħu, jaffaċċjaruħu ma' kompetizzjoni ma' magna li dejjem iddaħħal nies li lest li jaħdmu għall-inqas paga, lest li jaħdmu għal kondizzjonijiet forsi mhumiex daqshekk tajbin. Naħseb li l-Malti għandu kull dritt li jsaqsi għal kondizzjonijiet aħjar, għandu kull dritt li jsaqsi għal paga aħjar. Iżda sfortunatament qed jikkompeti ma' magna li jum wara jum tibqa' ddaħħal gruppi wara gruppi li
they outsource ineħħu il-bżon ta' dan il-Malti. Mux tal-li jek, tal-li il-Malti spiċċaw kol vittma minna oħra fin-numri. Issa, mela l-ewwel il-ħaddim Malti mela minnaħa l-ħaddim Malti qiegħed jaħdem u jikkompeti ma' Magna li jum wara jum qed idaħħal nies li ma jistax jikkompeti magħhom. Għaliex għandu kull dritt li jsaqsi għal l-affarijiet bażiċi ġifieri paga tajba u li jkollok kwalità u ħajja tajba f'ambjent tax-xogħol. U minna oħra inneħħulu kull lok li kollu familja, kull possibilità li jibni familja. Mela x'qed jiġri, il-ħaddiem Malti minnaħa ma jistax ikollu xogħol. Ma il-vuċi tiegħu dejjem qed jintilef għax dejjem qed isir iktar ta' minoranza. U nispiċċaw ġifiri b'dinja, ġifiri Malta kompletament kosmopolitana u mux tgħid li għall-inqas Malta kosmopolitana biss, le mhux kosmopolitana biss. Il-Malti m'għandux jett iktar fuq pajjiżu stess. Int il-Malti li qed taraħ dal-video li forsi tibda taħseb għaliex wasalna fejn wasalna. Il-problema saret issa li int il-Malti m'għandekx jett, m'għandekx ma tistax tgħid, ma tistax issemma leħnek, ma tistax issemma leħnek għal ħafna affarijiet, l-ekonomija da taħdem kontrik. Forsi llum il-ġurnata ngħidu ma daqskemm hawn min għadu jixtri affarijiet ta' lussu li għadna mur restaurants li għadek tista' tmur holiday iva vera, l-inflazzjoni titla bil-mod il-mod. U llum il-ġurnata jekk raħarsu li l-istatistiċi tal-NSO, 20% ta' familji Maltin qegħdin qrib il-faqar. U ftit dak l-istatistika da tola. U forsi mhux illum, forsi mhux il-ġimgħa dieħla, forsi mhux ix-xahar dieħla, ma x'darba ħadd missek. U iktar ma jgħaddi żmien, iktar ma il-Malti il-Malti parijiet, ma naqbilx mal-politikanti tal-lum, il-Malti jħobbu jruħ ġaħan minn wara l-kwinti. Il-Malti mhux ġaħan, il-Malti sfortunatament raqat. Il-Malti qed jafda wis għax għandu qalbu tajba l-Malti qed jafda wis lill-politikanti, liż-żewġ kampijiet tal-politikanti lil dawn l-amministrazzjonijiet. Imma iktar wara jgħaddi żmien, iktar il-vuċi tal-Malti qed jonqos, iktar qed jonqos s-saħħa, iktar qed tonqos il-possibilità li xi darba dan ħajinstema. Waqt li kif semmejt qabel dawn il-konglomerati f'pajjiżna jagħmlu li jridu u jkomplu jaħdmu jekk mhux forsi għal flus, mela sempliċement biex jirdu kultura u l-kultura ibidluha ma' alla tal-ekonomija. Imma irrid inti l-Malti tiftakar l-ekonomija għandha taħdem għalik, mhux inti tkun skjaf tal-ekonomija. U jekk il-gvern jew forsi amministrazzjonijiet oħra mhumiex qegħdin jaħdmu favur tiegħek minn kull aspett ta' soċjetà, inti trid titkellem. Aħna żgħażagħ illum il-ġurnata għaliex 70% ta' żgħażagħ iridu jitilqu. Ma tistax tixtri post, m'għandekx żagħżugħ illum anke jekk tmur l-università billi jkollek paga tajba xorta trid ma nafx kemm il-flus, ma nafx kemm il-loan biex tipprova tixtri post. U laqas tgħid li ħadd tixtri dar sabiħa li forsi tista' tgħix fiha tibni familja fiha għalli hemm il-varjabbli oħra li ma tistax tagħmel familja. Kull ma tixtrija biċċa kamra żgħira l-emmulaw u ma tistax aħna tieħulhom ta' 300,000, 200,000 biex tagħmel ħajtek nofs ħajtek tħallas dan il-lon. U meta nistgħu naraw opportunitajiet barra minn Malta. Paga aħjar għax hawn Malta l-paga minima baqgħet l-istess u tibqa' l-istess u anke l-paga ġifieri fejn għandek ħriġ mill-università ma tantx ċolit. Opportunitajiet aħjar minn Malta. Il-kwalità tal-ħajja aħjar minn Malta, jekk insemmu ġifieri l-ambjent, jekk immorru f'lokalitajiet u naraw il-kriminalità tola li ħadd ma jħobb jitkellem fuqha dik. Jekk naraw ukoll kif il-viżjoni taż-żewġ partiti il-fejn trid tersa. Dik ukoll għax dik hija xi ħaġa li aħna nħarsu li għażażaħ mhux sempliċement dak li hawn preżent, imma x'in il-viżjoni ta' żewġ kampijiet. Il-kapitaliżmu. Kif jekk ma nsemmux cheap labor insemmu l-gaming jew il-metaverse. Imma dan huwa sempliċement biex nġibu iktar nies barranin biex jikkompetu iktar mal-Malti u l-Malti aktar lura mela. Għax mbagħad ma nistgħux nagħtu tort lil Maltin li jitilqu barra.
Meta għandek dan l-loli tal-ħajja, meta għandek il-Malti dejjem jiġi kalpestat, jekk mhux ikkalpestat mill-liġi jiġi kalpestat fil-Parlament, jekk ma jiġix ikkalpestat mill-Parlament, jiġi kalpestat mill-medja. Tagħmel x'tagħmel, jiġifieri il-Malti llum ħares fejn ħares, ħajġi kalpestat. U jekk jipprova jitkellem, indaħlu fil-qorti. Għal hate speech għal xi raġuni waħda raġuni oħra nwaħħlu ilu l-Malti ma jistax laqas il-Malti ġifiri, ma għandek il-liġi, il-Parlament. Jekk mhux il-Parlament il-medja. Kważi laqas fit-triq jista' joħroġ il-Malti għax ġurnata ġimgħa wara ġimgħa dejjem nisimgħu b'xi reat gravi, ġifiri reat li iżommok jibda jbeżżak milli toħroġ mid-dar. Issa hawn min jgħid imma aħna mela Maltin perfetti. Le, forsi il-Malti qatt ma kien perfett, aħna mhux qed niġu hawn ngħidu li l-Malti huwa perfett u li m'għandniex għalfejn il-komplu nipprogressaw bħala ġens. Imma li niqpaw ngħidu din nużaw bħala skuża, noqogħdu nduru mal-lewża li l-Malti ma kienx perfett mela nħallu l-kriminalità l-oħra. Kriminalità li ġejja minn komunitajiet differenti tirrenja b'mod assolut u li m'għandniex għalfejn il-ħarsu lejha. Hija pjuttost qed titħaq fuq il-Malti. U għodin naraw dawn il-variabli kollha li semmejt Edwin u semmejt Karmenu, il-Malti kważi qed ikeċċuh barra minn pajjiżu, qed jispiċċa bla pajjiż, bla dar, lanqas jista' jixtri dar ġo pajjiżu stess, lanqas jista' jaħdem ġo pajjiżu stess, u dan ħadd ma jħobb jgħidha, ma hija l-konglomerati, dawn huma l-konglomerati li għandna Malta li jagħmlu x'jagħmlu jkomplu jibnu. Jagħmlu x'jagħmlu jrid is-suq, in-negozju dejjem jaħdem irrelevanti tal-varjabbli li jistgħu jikkawżaw xi effett negattiv fuq il-Malti. U l-Malti dejjem naljenawh bl-affarijiet li forsi għandu issa llum, jiġifieri affarijiet li nistgħu nixtru tal-lussu llum, għax forsi tista' tmur ir-restorant illum, forsi għadha pitata tista' ssifer. Allura nibqgħu kuntenti. Imma mhux qed jaħseb u mhux qed jara l-Malti ġej fil-futur. U li ġej jiġifieri problemi kbar, mhumiex sempliċement problemi li tista' tirranġhom wara ġimgħatejn forsi anke għaxar, problemi ekonomiċi u soċjali kbar. Meta qed ngħidu aħna l-Malti il-vuċi tiegħek qiegħed jonqos ġimgħa wara ġimgħa xahar wara xahar, mhijiex ċajta. U jekk il-Malti b'xi mod mhux se jsib dak l-ispirtu li kellu qabel, l-ispirtu li l-Malti meta tpoġġih frokna jieħu għalih. Jiequm lura, jerġa' jibda jieħu l-art tiegħu lura. B'mod, ovvjament, mod pragmatiku, mhux qed ngħidu li reati, ovvjament, mhux qed ngħidu dawn l-affarijiet, imma fil-vot. Kif inti tmur issara fil-vot tiegħek, il-min tivvota. Min hemm fil-Parlament, min qed jirrepreżenta fil-Parlament lil Malti, it-tajjeb tiegħek. Dak hija xi ħaġa importanti, jekk irid ibiddel il-Malti, jekk irid ibiddel il-futur tiegħu. Jekk aħna ħanibqgħu sejrin nivvotaw għall-istess nies, sempliċiment għal raġuni li forsi għax il-familja tal-passat ivvotat għal dawk l-istess nies mhux se timxi l quddiem. U naf li forsi diffiċli xi kultant li tgħid ma nivvota l-partit li dejjem il-familja tiegħi ara kemm ilu fil-familja tiegħi mhumiex jaħdmu għalik iż-żewġ partiti, la mod ekonomiku, laqqas mod soċjali, u l-mod kif ħadbiddel il-futur ta' dan il-pajjiż, mhux il-futur ta' dan il-pajjiż biss, imma tiegħek bħala individwu Malti li għandek kull dritt li tgħid x'għandu jiġri f'dan il-pajjiż. Għax wara kollox Malta hija tal-Malti, għandek hekk tkun l-ewwel Malta mbagħad il-Malti, u flimkien dak huwa pajjiż, inti trid tiddeċiedi min nista' nivvota biex jirrappreżenta l-interessi tiegħi bħala Malti fil-Parlament. Min ħajgħaddi liġijiet favorija bħala Malti fil-Parlament. Għax jekk nibqgħu sejrin b'din l-litarġija li nibqgħu nimxu dejjem imma għax forsi ta' dal-kamp tawni naqra affarijiet 20 sen ilu, ta' dal-kamp ħajtuni naqra affarijiet fil-futur. Imma qegħdin taħsbu f'kemm joħdulek imbagħad għax jistaqillhom il-ġurnata jtuk forsi ftit lemm u ftit law, imma fil-futur ħajħdulek kollox. Meta ngħid kollox mhux b'mod esaġerat. L-ekonomija m'għadix tal-Malti. L-ekonomija llum ħafna mill-ekonomija li naraw Malta hija barranija. Mill-kbir u żgħir ta' ġifieri barranija, mhux sempliċement ġifieri għax inħobbu semmu li għax l-immigranti, mhux l-immigranti biss, għandek il-kbir ukoll barrani dieħlaw Malta u qed jieħu l-proprjetà Maltija. Qed jixtri l-proprjetà Maltija, proprjetà lil Malti mbagħad ma jistax jieħu lura. U minna oħra s-soċjetà wkoll. Hawn ċertu lokalitajiet fejn il-Malti laqas għadu il-maġġoranza ċertu lokalitajiet. U
Ma nipprovax nitqu bina nfusna f'ġew il-lokalitajiet xi kultant ma tmurx timxi fil-għaxija. Ħafna nies ma jħobbux jitkellmu fuq għadi. Irrelevanti ta' xoqgħodu tgħidu, irrelevanti tal-libelli li tista' tgħaddu, għaliex ma tix timxi f'dik il-lokalità. Saqsi li jekk innifsek m'hemmx fejn tirrispondija, jiġifieri, imma saqsi li jekk għaliex ma tix timxi f'dik il-lokalità fil-għaxija. Għadu tiegħek dik il-lokalità? Da kollu għax forsi rebaħ l-tim tal-futbol, rebaħ il-lig, u għanibqaw kontenti, possibli nibqaw kontenti bil-lig biss. Għandek il-lokalità tijak ma tix tijak, laqas titmur timxi fil-għaxija. U għanibqaw kontenti b'daw l-affarijiet tanżar, meta ħaqna ħafna iktar bħala poplu, għala xamlu mis-sirijietna ta' biex wasalna saw. Għala minn xiex għaddejna. Possibli, lest li nibqaw kontenti b'daw l-affarijiet tanżar li ma jsarfu xej fil-futur. U l-unika ħaġa li ħat issarra fil-futur hija huma effetti negattivi tiegħek lilek il-Malti. Int ħassofrihom, int jew it-tfal tiegħek, jew it-tfal ta' tfal. U naħseb aħjar insofruhom aħna issa u lek qegħdin nagħmlu flimkien ma' Edwin ma' Carmen u nitkellmu aħna u lek hemm bżonn jekk hemm bżonn niġu kalpestati aħna. Aħjar aħna mill-tfal tagħna. Aħjar tsofri int milli jsofru t-tfal tiegħek fl-aħħar mill-aħħar. Aħjar taħdem int. Aħjar tivvota differenti int għal-futur tijak, għal-futur ta' Malta, għal-futur tal-Maltin u għal-futur ta' tfal tijak, għalli tfal tijak Maltin ikollhom futur isbaħ. Ma jfissirx li neskludu ta' ġifiri komunitajiet oħraw, jew li b'xi mod niddiskriminaw, mhux qed ngħidu hekk, qed ngħidu sempliċement għaliex il-Malti stess. Kemm nitkellmu fuq l-inklusività? L-inklusività għal-Malti fejn qiegħda? Kemm nitkellmu fuq diversità ta' opportunitajiet? Id-diversità ta' opportunitajiet għal-Malti fejn qiegħda? M'għandux dritt Malti f'pajjiżu stess jitkellem u jkollu dawn id-diversità tal-opportunitajiet. M'għandux dritt li Malti f'pajjiżu stess ikollu l-inklusività. L-inklusività f'kollox il-Malti. Mhux ma nistgħux immorru f'ċertu lokalitajiet jew f'ċertu setturi ma nistgħux nidħlu. Għaliex sempliċement hemm magna taħdem kontrik sija fis-settur ekonomiku sija fl-isfera soċjali. Aħdem għalik, inti l-Malti aħseb għalik. Kemm nieħu pjaċir nisma' leħen Malti jaf xi għal pajjiżu. Dak li qegħdin niddiskutu llum huma r-raġunijiet għalfejn wasalna biex norganizzaw moviment solidarjetà, ħajja, familja, libertà. Biex niddefendu dak li ġildu għalih il-politiċi li jemnu f'Malta 30-40 sena ilu. Illum aħna qegħdinaw tlieta minn nies nirrappreżentaw grupp ferm ikbar minn tlieta. Imma li nemnu li jekk niġġieldu biex niddefendu l-valuri li sawru dan il-pajjiż, sejħilhom valuri tradizzjonali, jiena nsejħilhom valuri umani. Aħna kapaċi nakkwistaw il-ħelsien, darba mhux mill-ħakma tal-barrani, imma kif qal Jacob, nakkwistaw il-ħelsien minn dan l-status quo tal-libertinaġġ li fih innifsu huwa ingan, diżuman. U għalhekk aħna għadna għaddaqs illum ma kellna l-poplu tagħna qed jgħix f'realtà fejn it-tmexxija tal-pajjiż tilfet kull awtorità morali. Għalhekk aħna qegħdinaw għax nemmnu li kull li fil-tmexxija tal-pajjiż tilfet kull awtorità morali. Biex xejn mhu xejn. Illum tħares il-fuq lejn xi awtorità u tgħid hemmhekk nara awtorità morali, siegħek tħares lejn il-pulizija, siegħek tħares lejn partit politiku, partit laburista, partit nazzjonalista, siegħek tħares lejn min tħares. Bl-establishment politiku jew fil-libertinaġġ. Bħala loġika ta' ħajja fejn inti jgħidek tista' tagħmel li trid li żgħażagħ ngħidulhom jagħmlu li jridu b'ġisimhom. Biex jirbaħ il-voti, sempliċement ninoġbu. Mingħajr ħadd ma jimpurtah mill-kejos soċjali, l-uġieħ u l-loġika tal-libertinaġġ bir-raġunar tax-xejn mhu xejn u l-qerda tal-valuri li qed toħloq is-soċjetà. U l-qerda tal-valuri li qed toħloq is-soċjetà. Għaddaqs illum ma kellna soċjetà dittependi mid-dipendenzi. Fejn kull ma jmur qegħdin naraw f'pajjiżna jikkawżaw żieda da depressjoni, solitudni, faqar, kriminalità li qed issir taħt l-influenza ta' droga. Għaddaqs illum ma kellna soċjetà
li tilfet lil dawk li huma fid-dmir kostituzzjonali li jħarsu d-demokrazija fil-pajjiż. Dan għaliex bil li sar lejn il-politika liberali fejn illum il-Partit Nazzjonalista nesa l-ideoloġija tiegħu, nesa l-valuri li ġem waqqaf biex iħares. Il-Partit Laburista warrab il-valuri li ġem waqqaf biex iħares. U kollha qegħdin iħadnu l-politika liberali. Intilfet il-parzjalità, m'hemmx differenza bejnietu. L-awtonomija ta' dak li huma gvern, oppożizzjoni u l-medja liberali dawn minflok qegħdin hemm watchdogs fuq xulxin. Imma saru aqoċċa waħda jaħdmu flimkien li saru establishment politiku wieħed. Għaddaqs illum ma kellna soċjetà li qed tibża minn nuqqas ta' sigurtà f'pajjiżna u t-toroq tagħna stess. Għadu kemm irrefera għalija Jacob. Għaddaqs illum ma kellna soċjetà li tilfet it-tama fil-ġejjieni tagħha f'pajjiżha. Jacob qala fisem iż-żgħażagħ. Survey wara survey żgħażagħ iridu jitilqu minn pajjiżna illa għaliex hawn Malta anka irreferit għalija fid-diskors tagħha l-President tal-ġdid Sinjura Bondi tal-Malta Employees Association. Iż-żgħażagħ tagħna l-istudenti huma diżillużi bil-politika lokali. Araw il-frott ta' dal-establishment politiku fejn qed iwassal. Qegħdin nitilfu ġenerazzjoni Maltija. Għaddaqs illum ma kellna soċjetà li tilfet it-tama fil-ġejjieni tagħha f'pajjiżna. Bi kwart tal-popolazzjoni tagħna tal-elettorat jgħid laqata qalbu li ma jridx jivvota fl-elezzjoni ġenerali li ġej. Tant li llum l-aljenazzjoni minn dak kollu li qed iseħħ madwarna, irreferejta għalija Jacob anka inti, l-aljenazzjoni saret fost l-akbar marda soċjali fil-pajjiż. L-indifferenza, l-aljenazzjoni, l-individualizmu, l-egoizmu. Ħafna nies nismagħhom jgħidu, Edwin, min sar ma jimpurtani xejn. Jien sirt ma nismax laqqas aħbarijiet. Jien sirt ma ninkwetax. U jgħidu li toqgħodx tinkwieta, toqgħodx titbaqbaq. Xi ħadd qal li, are you still in politics? Għatlu more than ever before. Than ever before. Għadek fil-politika iżjed minn qatt qabel. Imma għadek mal-partit ngħidlu li imma biex niddefendi id-dinjità tal-persuna umana. L-isbaħ politika li tista' tagħmel. Nixtieq li jarġa' jagħmilni alla żagħżugħ u ngħid jien naf x'irrid nagħmel bil-politika tiegħi, niddefendi il-valur tad-dinjità umana x'huwa l-iżjed valur li qed jiġi kkalpestat. Ħanaddu għall-aħħar kummenti u nagħlqu dan il-programm. Karmenu. Ġobna ħafna għal Jacob li wasal iż-żmien il-pajjiż nerġgħu ħluha. Il-Maltin jifqu jgergru u jifqu jqogħdu jparlaw fuq Facebook. U kultant anke hemm ta' jisu ma snaf u jqogħdu jgergru u nkella jgħidu l-ek imissar hemmhekk. U jibdew jaqqumu daqsxejn fuq tagħhom mhux u anki mhux biss fil-fejn jidħol il-vot, imma anki il-mod kif ħarsu il-politiku. Jekk hemm bżonn affrontawhom il-politiċi dawn mhumiex allat. U dal-ħafna jisu bizza, jisu għandek għaxu għandek, imma bebi spekkollu, il-politiku mux jint għamlu, edana FM inti votajtlu, għandu zewġ temsi ħajgawd il-pensjoni minn fuq da. Mela support jaħdem għalik jiet, toħġ ta' duraħ il-politiku daċ tilaqu. Dana, jena għabbiżi li xaħat fil-politika, għon kitib fuq Facebook, għalla wieħed għawnu f'dan fit-sama. Fuq lajt mawx, dawmu mux għallat. Ġifiri, għabdu u tatu għamx il-ċensa u għamx dal-politika. U ma jekk hemm bżonn, u huwa ma ta' bżonn, hemm bżonn anki tivvutaw l-omx, tivvutaw partiti żgħar, tivvutaw kandidati li forsi mhumiex il-kandidati imma li taraw li huma ġenwini, intom tafu, imma l-voting pattern tagħkom bidluh. Jekk hemm bżonn, baqgħux tgergru, tibqax tagħmel xi 5 snin tgergru mbagħad dakinhar tal-elezzjoni tivvota bħalma vvotajt is-soltu bħalma vvota kien minn għalik kien jivvota nannu kubuż. Affarijiet ġabuna fi ġabuna. Anke dina, bżonn jekk hemm bżonn nirreżistu gruppi żgħar, organizzawhom bħala komunità, oġġezzjonaw. Jekk inti l-komunità tiegħek dana taf xi fisser, mela dana jiġi Jacob semma dawn il-konglomerati kbar, ħafna drabi jkunu f'alleanza ma' kien is-sinjuri lokali li kontratturi, eċetera, eċetera. ħajġi fil-żona tiegħek ibiddilek kompletament, jiġġentrifika ħielek, jiġi bażikament jiġi impossibbli tgħix fija. Irreżistu, toqgħodux tiddejqu, naqdu gruppi, tiddejqux,
Tidejqux tirreżistu l-poter, barra minn Malta din mhix xi ħaġa ta' barra minn hawn, Maltin jibżgħu. Jisom donnom jew kellha ma jdux ipaxxu l-daħdejju tal-affarijiet. Anki għandna żoni hawn Malta kif Jacob semma tajjeb ħafna, meta li rasek bil-kampjonat tal-futbol. Imbagħad l-erja ta' madwarek hija mhix tistax tgħix fiha. Bżonna, dal-affetti bidu namlu xi ħaġa u l-poplu Malti jrid iqum. U jrid iqum bis-serjetà u iqum mhux qed bi-vjolenza taġi f'munix ħadd. Kif qed fil-bidu jiena nobbod ħafna l-vjolenza, mhux xi ħaġa li nħobb u ma mhux xi ħaġa li nemmen fija. Imma politikament tibda tittieħed azzjoni politika. In-nies jridu jingħaqdu flimkien, jridu jagħmlu azzjoni, jekk jivvutaw ibidlu l-voting patterns tagħhom. Jisfidaw anke fuq livell lokali. Jekk il-kunsill lokali tiegħek mhux qed hemmhekk isafa xejn pressaħ. U ġaru l-kunsill lokali jaħdem għalik. Kellna ħafna kunsilli lokali li ddefendew mbagħad l-erja tagħhom u kellna sindki wkoll li anke spiċċaw jiġġieldu mal-partit tagħhom stess. Ġifieri hemm bżonn li l-poplu jibda ikollna speċi ta' ma ħobbx nuża kelma rivoluzzjoni għax tiftihem ħażin u ħafna drabi l-effetti huma negattivi. Ma bżonn ikollna bidla. Bidla fl-attitudni, bidla fil-mod kif nagħmlu l-politika u kif inħarsu lejn il-politika. Ġina dina nawgura li l-poplu Malti jqum, jiena nemmen li qed iqum, il-fatt li żgħażagħ huma mdejqin u jridu minn Malta, hemm bżonn din tinbidel li żgħażagħ jużaw l-enerġija tagħhom biex mhux jitilqu minn Malta, ma jbidlu lil Malta. Il-fatt li 20% u iktar tan-nies iktar minn 20% issa qiegħda. Qed jgħidu aħna ma nagħmlux f'ebda partit u qas nivvutaw bħalissa. Tanqas l-aħħar survey sekkuraw, se jekk inbidlix minn dak nagħla u ma nafx. Kważi kwart. Kważi kwart. Dina trid tinbidel f'dawk l-20 dak il-kwart tal-Maltin iridu jinbidlu mhux ma jinteressanix u ma jinteressana li nġibu l-bidla. Għaliex il-potenzjal għall-bidla tas-soċjetà Maltija hija tal-bidla tajjeb. Sempliċiment mhux m'hemmx dik l-spark li tista' tqajjem din il-bidla, li tista' twassal din il-bidla u jekk hemm bżonn nwarbu minn nofs il-partiti bħalma ġa pajjiżi oħrajn. Ħafna pajjiżi il-partiti li dejjem jivvutaw mikrollaw waħedhom, innemmen li hemm ħanaslu ta' għaliex hekk tara nies kif il-partiti qegħdin jitilfu imma forsi għadu żmien, imma eventwalment dak il-partiti jikwellaw tinħoloq xi ħaġa ġdida. Hemm bżonn, il-pajjiż għandu bżonn nifs ġdid. Għax jew nifs ġdid jew imut, għax in-nies qed jonqos. Skużani, kull darba ntiwlek. Naħseb messaġġ li nixtieq ngħaddi fl-aħħar huwa li għandna kull dritt li aħna niddeċiedu d-destin ta' pajjiżna. Issa kif qed qabel irridu nieħdu azzjoni aħna bil-vot il-mod kif nittrasferixxu l-vot tagħna. Imma wieħed għandu jsemmi li llum is-soċjetà għadha tinħass pjuttost jiġifieri konda. Anke meta jiġifieri man-nies li tintaqa' li għadhom jiġifieri fl-istess komunitajiet. X'hemm iktar prezzjuż? L-iktar naħseb anzi ħanpoġġi hekk. L-iktar ħaġa li hemm prezzjuża f'Malta, l-iktar ħaġa li għandna prezzjuża aħna l-Maltin. Wieħed jista' forsi jsemmi l-ambjent għal kemm l-ambjent bħalissa jitnaqqas ftit. Wieħed jista' jsemmi l-wirtijiet storiċi li għandna li huma vera sbieħ u għandna biex nifirħu anzi bihom. U wieħed jista' jsemmi tradizzjonijiet u l-kultura li alla volja jagħmlu parti mill dak li semmejt qabel għandna ħafna fuq xi kieku niddiskutu. Ma naħseb li naħseb fil-verità l-iktar ħaġa prezzjuża li hawn f'Malta u aħna l-Maltin. U dik iridu nifhmuha li l-iktar ħaġa prezzjuża li għandek inti bħala Malti. Ħafna mill-kondità li għandek int bħala Malti mhijiex sempliċement l-affarijiet materjali tiegħek, l-affarijiet li huma pjuttost forsi superfizzjużi sa ċertu punt huma ta' bżonn, ta' lussu, iva nifhimha u li kulħadd iridhom dawn l-affarijiet. Imma l-iktar ħaġa prezzjuża li għandna hija in-nies tagħna stess. In-nies Maltin tagħna stess li nistgħu niffurmaw soċjetà. Ovvjament mhux qed ngħid li aħna perfetti, nerġa' ngħid maħniex perfetti, maħniex mhux kulħadd tanġlu, nifhem li ħaddejjem ħajkun hemm il-problema, imma x'inhi b'xaw nisbaħ minn komunikazzjoni diretta, komunikazzjoni li nistgħu niftehmu. Kultura sinonima li tiftiem u li taqqad pajjiż sieħ. M'hemm xejn nisbaħ minn dawn l-affarijiet, għax dawk l-affarijiet isostnu s-sigurtà. Dawk l-affarijiet isostnu pajjiż li inti tista' tifraħ bih. Tista' tifraħ bil-fatt li inti Malti.
Xew nisbaħ li ninvestu fil-ġenerazzjonijiet li ġejjin, li ntuhom opportunitajiet li jaħdmu biex ikomplu jsostnu dan il-komunità u soċjetà Maltija li tant sabiħa. Għax ħafna drabi insibu anke ġifieri mbastadaw tal-medja li jħobbu jikkritikaw dak kollu li hu Malti u l-kultura Maltija għal kollox ridu nsibuha ħażin. Imma ara kemm għandna kunditaw Malta. Għara kemm għandna kunditaw ftit qed titlaq u tiżvarixxi u aħna qegħdin nibqgħu sempliċiment naqbdu dawn l-affarijiet li hum millum sal-għada. M'għandek xejn isbaħ mis-soċjetà tiegħek stess. Mill-komunità dik hija li żżommlek is-sigurtà, dik għaliex tista' tqum u toħroġ mid-dar tiegħek u m'hemmx għalfejn toqgħod tinkwieta tħares lura. U dawn huma affarijiet li hija xi ħaġa ta' importanza kbira li inħarsu lejn is-soċjetà Maltija. Inħarsu li jekk inti tara Malti ieħor fil-bżonn immorru ngħinuh. Daqskemm nifirħu, daqskemm ngħidu kemm hu eżempju tajjeb minn komunitajiet oħra li jgħinu l-istess nies tal-komunità li jibnew organizzazzjonijiet li jgħinu b'mod esklusiv nies fil-komunità tagħhom. U għandhom xew dawn il-komunitajiet barranin għandna xi nitgħallmu minnhom. Għax ara kemm iħobbu jgħinu lil tagħhom stess. Jekk m'għandux dar daħlu f'daru. Jekk għandu bżonn xi tip ta' għajnuna dejjem qegħdin hemm. Jibdew organizzazzjonijiet b'mod esklusiv għall-komunità tagħhom. Aħna Malta nistgħu nitgħallmu minn dawn, aħna l-Maltin, għaliex m'għandniex nagħmlu l-istess. Mhux inklusivi aħna wara kollox, mhux il-libertà tot wara kollox, mela Malti għal xiex m'għandux jaħseb għalih ukoll. Għall-komunità tiegħu fuq l-ewwel qabel kollox. Jekk jien anzi narħa vera sabiħa fil-komunitajiet barranin li jagħmlu dawn l-affarijiet li jaħsbu għalihom u għall-komunità tagħhom l-ewwel qabel kollox. Anke f'pajjiżi differenti, anke f'pajjiżi li jkunu emigraw minnhom. Sabiħa ħafna. Narawha f'ħafna ġifieri komunitajiet differenti u aħna Maltin forsi rridu nitgħallmu naqra iktar minn dawn tip ta' atteġġjamenti, ta' attitudni. U palma jħobbu jgħidu ġifieri l-oppożizzjoni tagħna, l-oppożizzjoni relevanti ta' xkull huma tista' tidhom liberali, tista' progressivi, whatever idea. Jħobbu jgħidu li l-inklusività, li tieħu ħsieb is-soċjetà tiegħek, li jkollok il-komunità tiegħek li tissagrifika iktar għall-komunità mhux għal biex tkun egoist. Għas-soċjaliżmu mhux vera. Għaliex ma nagħmlux iktar soċjaliżmu mal-Malti? Għaliex m'għandniex nagħmlu parlament fejn is-soċjaliżmu jekk hemm bżonn soċjaliżmu nagħmluh għall-Malti. Issa s-soċjaliżmu fih ħafna fih. Imma għaliex ma nagħmlux iktar iktar proviżjonijiet liġijiet li jgħinu lil Malti. Li jsostnu lil Malti, jsostnu l-familja, jsostnu l-ħaddiem Malti, jsostnu l-intraprenditur Malti, żagħżugħ Malti li jixtieq isir intraprenditur. Daqskemm għandna talenta u Malta dejjem bil-forsi li tilqu barra minn Malta. Possibbli? Ma nistgħux ngħidu nkunu iktar inklusivi ma nfusna inklusività. Għax nifirħu ħafna bl-inklusività u naħseb wasalna f'punt fejn l-inklusività mal-barranin tajba, qed nagħmluha b'mod tajjeb, ilħaqna livell fejn ma naħsibx li wieħed jista' jiġi hawn Malta jgor, anzi, jitkellem barranin jgħidulek kemm il-darba kemm huma fortunati li qegħdin hawn. Imma nibdaw nħarsu lejn il-bżonnijiet tal-Malti, ċerti start at home. Jekk hemm bżonn li nibdaw naħdu bżonn iktar komunità jgħidu li trid soċjaliżmu, liberaliżmu, konservattiviżmu, tradizzjonaliżmu. Jgħidulhom li trid huma proviżjonijiet, liġijiet li jħarsu lejn il-Malti, li jħarsu lejn il-bżonn tal-Malti. Għaliex m'għandniex nagħmluha. Nitgħallmu wkoll għax li għandhom il-liberali. L-inklusività d-diversità għal kulħadd apart il-Malti. Jiena sempliċement qed ngħidu li liberali hawn li naqbel miegħek fuq l-inklusività u d-diversità, imma naqbel li l-Malti għandu jieħu biċċa minnha anzi, biċċa proporzjonat kbir. Nirringrazzjakom ħbib tiegħi. Wasalna għall-għeluq ta' dan il-programm. Iddiskutejna 6 punti. 6 punti ta' referenza ta' 6 raġunijiet għalfejn wasalna biex norganizzaw moviment solidarjetà, ħajja, familja, libertà. 6 raġunijiet. Li dawn kollha qegħdin iseħħu għaliex tlifna l-kuxjenza soċjali u għalhekk tlifna kull sens ta' ġustizzja soċjali.
Għalhekk qudiem dal-loġieħ u l-keos soċjali li qed iġarrab il-poplu tagħna, fejn sirna niddependu biss mis-saħħa tal-flus li saru Alla l-ġdid għal uħud minn fost il-poplu tagħna, l-unika enerġija li tista' toffri alternattiva għal din il-realtà hija l-enerġija li persuni ta' rieda tajba jiġu flimkien biex naħdmu flimkien ħalli noffru tama favur it-tisħiħ tal-valuri, tal-ħajja, tal-familja u l-libertà. Bibtijaj, din hija sajħa biex niġu flimkien ħalli niġġieldu dal-status quo ta' dal-establishment politiku liberali li tilfinna l-kuxjenza soċjali f'pajjiżna. Li kull ma jmur dan Alla tal-flus qed iġib fix-xejn il-valur tal-persuna umana il-Malti, il-Maltija f'pajjiżu. Politika li qed wassal għad-diżumanizzazzjoni għal dan il-keos soċjali fejn il-Malti m'għadux iktar kważi sejt pajjiżu. Ħbib tagħna, aħna ma rridux politiċi li jitħanżru u jiftaħru li qegħdin jitħanżru u dawk li ma qalux jitħanżru fis-silenzju. Aħna rridu awtentiċità, rridu kredibilità, rridu ġenwinità, mhux supervja u arroganza ma' onestà u umiltà. Aħna rridu nibnu pajjiż mhux fuq toħ il-qalb imma fuq il-kuraġġ, mhux fuq id-diżonestà ma fuq l-onestà, mhux fuq l-indifferenza ma fuq it-tama, mhux fuq il-korruzzjoni ma fuq il-ġustizzja, mhux fuq l-immoralità ma fuq il-moralità, mhux fuq ix-xejn mhu xejn ma fuq id-differenza bejn il-ħażin u t-tajjeb, mhux fuq l-egoizmu ma fuq il-libertà. Libertà li tfisser responsabilità mhux għamel li trid, mhux individwaliżmu ma solidarjetà. Ugwaljanza mhux uniformità kulħadd xorta, imma ugwaljanza li tfisser rispett lejn id-diversità. Ejjew nibnu verament soċjetà ġusta fuq ir-rispett lejn it-tisħiħ tad-dinjità umana, it-tisħiħ tas-sens ta' komunità li għal mibeda u l-ħdura ta' bejnietna. U ma nistgħux niġġieldu l-korruzzjoni bl-inġustizzja, biksur tal-liġi jew bil-mibeda. Niġġieldu l-ħażin bit-tajjeb. U bħala moviment solidarjetà rridu nerġgħu nwasslu lura il-qawmin mill-ġdid ta' dawk il-valuri li bnew il-pajjiżna. Li l-establishment politiku qed iġib fix-xejn dawn il-valuri biex ikompli jirbaħ Alla tal-flus, fejn kollox jiġi jiswa iktar flus, u l-bniedem, il-Malti, int, tibda tiġi ma tiswa xejn. Niltaqgħu il-ġimgħa d-dieħla u nkomplu din id-diskursata għal qawmin mill-ġdid ta' pajjiżna fejn il-Malti ikun stmat, fejn inti stmat f'darek. Ma tibżax timxi fi triqatek fejn inti għandek valur għaliex inti bniedem. U l-bniedem jixraqlu kull rispett. Grazzi li kontu magħna u nerġgħu niltaqgħu il-ġimgħa li ġejja. Grazzi.